Il-President tar-Repubblika Mari Luis Colero Preca affirmat il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Il-liġi tal-Unjoni Ċivili kienet iffirmata l-4 jumejn biss wara li din kienet approvata fil-Parlament. Bil-firma tal-President tar-Repubblika dak approvat it-tnejn sar uffiċjalment parti mill-leġiżlazzjoni ta' pajjiżna. B'hekk intemmu xhur ta' diskussjoni u dibattitu dwar il-kontenut tal-liġi kif wara li l-Kunsill Konsultattiv ippreżenta l-ewwel abbozz tal-liġi fis-sajf din tresqet fil-Parlament f'Ottubru 2013. Iżda d-diskussjoni politika ma tonqos. Fil-fatt fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil insulta lil kull min huwa favur pajjiż li jimxi l quddiem bid-drittijiet ugwali għal kulħadd. Dan meta fi spjegazzjoni dwar għaliex astjena ġab l-interess tal-Partit Nazzjonalista qabel kollox. Il-Partit Laburista qal li huwa ċar li fil-Partit Nazzjonalista teżisti qasma dwar kwistjonijiet li jfirdu pajjiż tal-passat minn wieħed tal-preżent u l-futur li jimxi l-qudiem. Il-Partit Laburista qal li l-firda kienet ikkonfermata minn intervista oħra li għamlet id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg li qalet li hija pruvat tikkonvinċi lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista biex jivvutaw favur l-Unjoni Ċivili. Il-Partit Laburista qal li l-pożizzjoni ta' l-oppożizzjoni kienet iddettata minn konvenjenza politika mhux konvinzjoni. L-istqarrija tal-Partit Laburista qalet li Simon Busuttil rid ugwaljanza à la carte u rid li għażel u li ma dritt persuni eterosessuali għandu jkollhom.